Wara l-ftuħ taċ-ċentru tas-saħħa l-ġdid fil-qalba tar-Rabat Għawdex nhar it-tnejn, id-deputat nazzjonalista Alex Borg kien pronti jirreaġixxi fuq il-midja soċjali tiegħu biex jipprova jagħti l-impressjoni li jekk ma tkunx il-kritika tiegħu fil-gżira ta' Tletoljiet ma jsir xejn. Onestament ix-xewqa tiegħi li dwar Għawdex ma jkollix għalfejn niftaħ ħalqi aktar biex nikritika, ħarbex l-avukat żagħżugħ waqt li wkoll it-tanta jitfa' dubju fuq proġetti oħrajn li diġà huma mwedin mill-Gvern Laburista bħal sptar ġdid ta' Għawdex wara li tneħħiet il-konċessjoni tal-isptarijiet lill Stewart Healthcare u magni għall-MRI u l-kimoterapija f'Għawdex stess. Dan meta f'Settembru li għadda d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn diġà ħabbar li nħareġ it-tender għax-xiri ta' MRI għall-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. B'dan Borg kompla jmur kontra twissijiet li nħarġulu mid-Dar Ċentrali. Il-ħadd li għadda fl-attività tal-Partit Nazzjonalista fix-xahar Għawdex ikkonferma kemm irid jisfida li tmexxija ta' Bernard Grech. Beda billi qal li l-budget li ressaq il-Gvern Laburista minn aspett soċjali kien wieħed tajjeb bħal kull wieħed ta' qablu. Dan jikkontrasta bil-kbir ma' dak li sostna Bernard Grech fir-replika tiegħu fejn qal li dan kien budget bla ebda viżjoni. Ftit tal-ġimgħat ilu, ħbib tiegħi, kellna l-budget. Il-budget il-iva minn aspett soċjali kien budget tajjeb bħal kull budget ta' qablu. U kompla jfaħħar il-miżura fejn żdiedet loti għal dawk li jixtru proprjetà f'żona ta' konservazzjoni urbana, botta lejn il-kap tiegħu li minkejja li qal li għandu viżjoni għal Għawdex ma kienx kapaċi lissen imqar proposta waħda speċifika. One News informat li Alex Borg kien diġà mwissi mit-tmexxija nazzjonalista biex ma jindaħalx ukoll fuq temi relatati mas-saħħa fejn diġà hemm kelliem oħrajn responsabbli mis-settur inkluż dawk tal-establishment. Minkejja dan, bl-aħħar messaġġ tiegħu dwar iċ-ċentru tas-saħħa fejn ipprova jieħu xi krettu kompla jisfida li tmexxija nazzjonalista. Id-deputat Awċi mill-fazzjoni ta' Adrian Delija, magħruf bħala Mr. Facebook minn dawk qrib id-deputat Chris Sajt li għandu l-appoġġ tal-establishment nazzjonalista, diġà ġie rredikolata drabi li jispara bla doċċ biex jittanta impressjona lis sostenituri tiegħu, inkluż meta qabad kampanja dwar suppost żieda ta' reati li qed iseħħu ta' kuljum fil-Gżira. Minflok ġie mgiddeb kemm il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri kif ukoll saħansitra mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà innifsu permezz ta' ċifri li jiġdu kif il-kriminalità f'Għawdex il-inqas baxxa fl-aħħar 20 sena.